6 priġunieri Maltin se jiktbu l-istorja. Meta l-ewwel darba, priġunieri li għadhom qed iservu sentenza tagħhom se jitħallew jivvjaġġaw barra minn xtutna biex jipparteċipaw fil-ġublew tal-priġunieri fil-Vatikan. Il-vjaġġ ta' jumejn jibda s-sibt meta l-grupp magħżul jitlaq lejn l-Italja flimkien ma' gwardjani u uffiċjali mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Huma se jattendu għal qudiesa prinċipali tal-ġublew li se tkun preseduta mill-Papa Leon 14 fil-Bażilika tal-Vatikan il-Ħadd. Tkellimna mal-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit li qal li qed jittama li l-esperjenza tkun pass sinifikanti fil-mixja ta' riabilitazzjoni tal-priġunieri. Ġest sabiħ tal-pajjiż li jibat messaġġi pożittivi ħafna barra minn Malta, kif ukoll anke ċ-ċentru korrettiv ta' Kordin qed juri dinjità ħniena u tama lil dawn il-priġunieri li xi darba ġifieri jridu jerġgħu jkunu riabilitati u hemm ġew stess ikun qed isiru eżerċizzi fuq il-priġunieri biex kulħadd għandu dritt għat-tieni ċans. Malta se tingħaqad ma' bosta pajjiżi oħra li qed jibgħatu delegazzjonijiet ta' priġunieri għal dan l-avveniment speċjali li se jagħlaq is-sensiela ta' temi fih dan is-sena mqazza.